Il-mulej qal lill-marid: qum aqbad friexek u imxi. Gloria Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Qari mill-Evanġeljum Qaddes skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien il-Lut kellhom festa u Ġesu tela Ġerusalem. F'Ġerusalem ma' ġenb il-menqa tal-bib tan-naċ hemm bini b'5 loġoġ li bil-ludi jgħidulu Bessada. F'dawn il-loġoġ kienet toqgħod kotra ta' morda, omja, sopop u mifluġin. U kien hemm raġel li kien ilu 38 sena marit. Ġesu raħ qiegħed hemm u meta sar jaf li kien ilu marit dak iż-żmien kollu, qallu: trid tfieq? Sinjur, wieġbu l-marit: m'għandix min jitfani fil-menqa x'ħin jitqanqal l-ilma, għax waqt li nkun sejjer jien ħadd ieħor jinżel qabli. Qallu Ġesu: qum, aqbad friexek u imxi. Minnu fih dak ir-raġel fieq, qabad friexu u beda miexi. Dakinhar inserta kien is-sibt. Għalhekk il-Lut qalu lil dak li kien fieq: is-sibt illun u ma jiswiex iġġor friexek? Iżda hu weġibhom: dak li fejjaqni qalli aqbad friexek u imxi. U ma staqsewh: minu dan il-bniedem li qallek aqbad friexek u imxi? Iżda l-imfejjaq ma kienx jaf min kien Ġesu, għax Ġesu laħaq twarrab billi hemmhekk kien hemm ħafna nies. Wara imbagħad Ġesu sabu fit-tempju u qallu: issa ara fiq, qis li ma tidnibx iżjed biex ma tiġrilikx xi ħaġa għar. Ir-raġel tela u mar ant il-Lut jagħtihom l-aħbar li kien Ġesu li fejqu. Għalhekk il-Lut ħraxu għal Ġesu għax f'jum is-sibt kien jagħmel ħwejjeġ bħal dawn. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Min iżur Ġerusalem illum ftit qabel il-Via Dolorosa, it-triq li tfakkarna fil-passjoni ta' Ġesu, hemm post fejn wieħed jista' jinvista il-post fejn twildet Marija, hemm il-Bażilika ta' Sant'Anna, u mbagħad hemm il-fdalijiet ta' dik iż-żona li fi żmien Ġesu, kif smajna fil-Vanġelu, kienet tissejjaħ Betzata, il-menqa tal-bieb tan-naċ, menqa tal-ilma, fejn il-bieb tan-naċ jgħid il-Vanġelu skont San Ġwan. Din kienet żona interessanti ħafna, anki fi żmien Ġesu. Fija kien hemm bini b'5 loġoġ, kif jgħid l-istess Vanġelu skont San Ġwan, u kien hemm menqa kbira ta' ilma u mbagħad madwarha diversi banjiet żgħar. Din il-menqa tal-ilma kienet timtela minn għajn ta' ilma li ma kienitx regolari, però x'in kien jiġi l-ilma? L-ilma tal-menqa u tal-banjijiet
kien jiċċaqlaq. U l-Lut kienu jemnu illi malli jiċċaqlaq dak l-ilma kellu qawwa li tfejja. Fil-fatt, f'nota ċkejkna li nsibu fil-Vanġelu skont San Ġwan, jingħad almenu dan kien it-twemmin tal-Lut fi żmien Ġesu li kien jinżel anġlu mis-sema u jċaqlaq lil-mijiet. Min jinżel l-ewwel kellu x-xorti almenu hekk kienu jemnu li jfieq. Il-Vanġelu rrakkuntanna l-ġrajja ta' wieħed marit illi kien ilu 38 sena jistenna biex jinżel f'dak l-ilma. Ġibu qudiem għajnejkom illi f'dan il-post kien ikun hemm mijiet ta' morda, min ma jixtieqx il-fejqan tal-ġisem meta jiġi l-mart. Immaġinaw illi dan il-post kien jiġbor fih mijiet ta' morda kollha jistennew dak il-mument kważi maġiku, nsejjaħlu hekk, biex jinżlu jfiequ. Fosthom dan ir-raġel li kien ilu 38 sena marit. Kemmi sabiħa il-laqa li jkollu ma' Ġesu. Interessanti illi Ġesu kważi jisfidah jgħidlu trid tfieq. Kiku jien kont ngħidlu di mhix kelma żejda, mhux għalhekk qiegħed hawn, anzi li 38 sena hawn, anzi miskin dan il-menta għax malli nkun se nersaq lejn l-ilma jidħol xi ħadd qabli. Il-post bil-ludi jismu Bezzata li tfisser dar il-ħnina. Però milli jidher ħnina hemmhekk fost il-morda ma tantx kien hemm għax malli nipprova ninżel jinżel xi ħadd ieħor qabli. Immaġinaw 38 sena. Kważi nirraġuna jien kien hemm ir-riskju u naħseb hekk kien ġara fil-fatt, kien hemm ir-riskju li dan il-marit minkejja x-xewqa li jfieq bħal donnu kien dara s-sitwazzjoni tiegħu. 38 sena mhux sena jew tnejn, ħajja ta' bniedem. 38 sena jixxenna għal fejqan tant li wasal mument almenu hekk nimmaġina jien f'moħħi illi dan kien dara s-sitwazzjoni tiegħu u l-marda tiegħu. U propju għalhekk Ġesu jisfidah u jistaqsih trid fieq. Xewqa kbira l-fejqan kien hemm. Tant illi Ġesu ifejqu bordni ċarisma. Aqbad frixek u imxi. Dak qabad frixu, dak qabad frixu u mexa. Trid tfieq. Aħna l-lejla niċċelebraw servizz penitenzjali. Qed nixxenqu għall-ħnina tal-Alla. Uħud minna se jiċċelebraw anki is-sagrament tar-rikonċiljazzjoni. Min jaf, forsi Ġesu l-lejla jisfidana, jistaqsina. Qed jgħidli, qed jgħid lil kull wieħed u waħda minna trid tfieq. Trida verament il-maħfra. Għaliex qed ngħidlek, għaliex ninduna kemm fil-ħajja tiegħi u naħseb hija komuni għall-ħajja tagħna kollha kemm aħna. Xi kultant id-dnub nidraw. Xi kultant jista' jiġrilna. Bħal dak il-marit 38 sena iva jixxenna għal fejqan imma forsi is-sitwazzjoni tiegħu kien dra. Isu bħal donnu, allura l-lejla Ġesu bil-qawwa tal-preżenza tiegħu fil-kelma tgħidilna
Trid verament tfieq, trid id-don tal-indima, trid id-don ta' ħajja ġdida, tixtieq tfieq minn atteġġament żbaljat jew ta' dnub li ilek iġġor sena, sentej, ħajtek kollha, trid verament tfieq. Aħna nemmnu li l-mulej fejjaqna. Aħna nemmnu li l-mulej jaħsinna b'demmu. Aħna nemmnu li l-mulej bil-qawwa tal-ħnina tiegħu jagħmilna bnedmin ġodda. Aħna nemmnu li l-ħnina tal-mulej għalija xejn mhu possibbli. Però Ġesu jistenna il-pass tagħna. Trid tfieq, trid tirċievi l-maħfra, jalla jkollna l-grazzja llejla ngħidulu iva mulej. Irrid infieq, irrid nirċievi l-abbundanza tal-maħfra tiegħek. Jalla nkunu bħal dak li ġie mfejja, illi mimli b'gratitudni ma li jsir jaf verament min kien fejqu, ixandru ma' kulħadd fejjaqni Ġesu ta' Nazaret. Il-lejla għaw anki l-ġenituri miġburin u xekk, għatfall li se jagħmlu l-ewwel qarbina. Ekku, namlu talba għalikom biex intom li tesperjenzjaw il-qawwa tal-ħnina ta' Ġesu f'ħajjitkom, tkomplu bil-kuraġġ kollu, ix-xandru, il-ġmiel ta' dil-ħnina, il-ġmiel tal-persuna ta' Ġesu lil-uliedkom. Trid tfieq, iva mulej, fejjaqna u imlina bil-ħnina infinita tiegħek. Ikun infaħħar Sidna Ġesu Kristu.